'Cause we are with you. We are with you. We are with you. Mela jekk int tħossok irrelevanti, tħossok oppressat, tħoss li Robert Abela lilek ma jikkalkulakx. Ma tistax ma toħroġ tivvota nhar is-Sibt. Anzi, għandek tmur tiġbor il-vot jekk għadek ma ġbartux u nhar is-Sibt tmur tivvota lil Partit Nazzjonalista. Ħalli int takkwista fidejk aktar poter, ħalli huwa ma jkollux iktar il-poter li jagħmel li jrid u li jagħmel li jrid bik u bi flus il-poplu u bi flusek. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt li kien qed jindirizza attività politika illi saret fil-lokalità tal-Gżira hekk kif issa tħanna fl-aħħar ġimgħa tal-kampanja qabel il-vot ta' nhar is-Sibt li ġej. Bernard Grech spjega kif fl-aħħar jiem sirna nafu li Robert Abela għamel kuntratt għal villa ODZ 5 tim wara li ħareġ il-permess li qatt ma messu nata. Villa li ddikjara li xtara għal 600,000 euro u li bil-permess inħarġilha ġiet tiswa mill-inqas 2 miljun euro. U allura jiena l-bieraħ sfidajt lil Robert Abela biex jippubblika ir-rapport li ġie ippreżentat lill-Kummissarju tat-Taxxi dwar il-valur ta' din il-proprjetà. U oħroġ il-għaġeb, jiena ma skantajtx ta' li għaddew 24 siegħa u fuqhom u Robert Abela għadu ma ppubblika xejn. Huwa qal li apparti 28,000 euro li kien jieħu fix-xahar mill-awtorità tal-ippjanar gwadanja mal-1,500,000 euro f'żewġ deals. Dan kollu huwa konfermat kemm Robert Abela jaħseb biss fih innifsu. Bernard Grech qal li sirna nafu wkoll għal Robert Abela ma rridx iwaqqaf il-beħ ta' ċittadinanza lir-Russi. Meta sirna nafu illi dan kellu fost oħrajn il-villa tiegħu fuq il-għajn offriha lil persuni Russi li jixtru ċ-ċittadinanza biex jikrijilhom. Mhux ta' bxejn erġajt tażilt lilek innifsek u mhux l-interess tal-poplu Malti u ta' pajjiżna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif sirna nafu wkoll li l-eluf li daħħal Robert Abela mill-kirjiet fuq il-proprjetà fiż-Żejtun ma kinux imniżla fid-dikjarazzjonijiet tal-assi tiegħu jew fid-dikjarazzjonijiet tat-taxxa. Int trid tażel lil pajjiżek. Hemm bżonn turih li ma tistax, ma tiflaħx tara iktar arroganza fil-politika. Hemm bżonn turi lil Robert Abela li mhuwiex le aċċettabbli illi jaħli 70 miljun euro u jagħtihom lill-steward u int mhux qed tieħu servizz tas-saħħa kif jixraqlek. Intant qabel din l-attività l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech iltaqa' ma' residenti ta' Swieqi u Ħattart fejn kompla jwassal il-viżjoni li għandu għal pajjiżna.